Iċ-ċelebrazzjoni tal-indipendenza bdiet bid-defilé tal-banda tal-Forzi Armati li għaddiet minn Triq Repubblika l-Belt Valletta biex imbagħad tilqa' dinjitari fid-dħul tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-qudiesa tal-okkażjoni kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Paul Cremona li tkellem dwar is-sinifikat ta' din il-festa għall-poplu u qabbilha mal-indipendenza personali li jġib Kristu f'ħajjitna. Intant il-programm ta' attivitajiet kompla fil-Palazz fejn għamel id-diskurs uffiċjali tiegħu il-President tar-Repubblika George Abela. Qal li għalkemm huwa xieraq li niċċelebraw dan il-jum, ix-xewqa tiegħu u ta' ħafna Maltin illi xi darba naslu għal ftehim li jagħmel sens mill-jiem nazzjonali tagħna u nagħtu sens ġdid għad-direttivi li kienu nataw fl-1990 dwar kif jiġu ċċelebrati dawn il-festi. Żied jgħid li pajjiżna jrid jimmira għal tkabbir ekonomiku u titjib fil-kompetittività biex jeleb l-isfidi ekonomiċi li qegħdin jolqtuh. Saret ukoll investitura ta' 3 konsli ġenerali, il-Kavallier Joseph Stephen Mikallef, Thomas Stoker u Kristina Marija Mikulanka bħala membri tal-Ordni tal-Mertu. Iċ-ċelebrazzjonijiet intemmew bit-tqejjed tal-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza mill-President, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni.